ġidu ma dawk l-affarijiet illi ħbejna mill-ġenituri. Alright. U again, ma tistax naħseb f'xejn li ħbejtilhom. Ftakar darba meta kont żgħir kien tgħidli ngħid tużax ġel ma' xarek u kelli l-ġel kont nużar. Dik kont daħbi. Bis-serjetà. Ma kienx tinduna. Le, ma kienx tinduna. Kiex ma patarist lej wiċċek. Jena kien dak iż-żmien kont 10 xahar ħalli 4 xahar qudiem. Oh, inti kont wieħed minn dawn it-qaxxar kollox tħalli troppa, hekk kelli Trump Wall. Please sip ritratt. Please sib li ritratt. Ma jeżistux. Ma jeżistux. So the question is intom il-ġenituri x'taħbulhom. Ejja. Jiena l-ewwel tatu actually. Bejta kont. L-ewwel tatu ma konx naf kif se ngħidilhom. U li għamilt kien li ovvjament dak jagħtik il-krim tat-tatuż biex tiħilja. I mean jagħtik stoċċ u jiena kelli tatu fiha daqs bolla. Ġifieri do ovvjament l-istoċċ I mean laqas l-ewwel lega ta' fuq mużajt tiegħu, ma insomma anyway. U ma konx naf kif se ngħidilhom il-missier li għamilt tatu. Għax fil-familja ħadd m'għandu tatu aħna u kont inħalli meta ddeċidejt li rrid nurihom u clearly meta kelli boxers biċ-ċinta sewda għax l-ewwel tatu fuq il-dak ma ħadtiex il-bott Tommy bdejt inħalli il-krim li kien tani jiġri mad-dar. Ġifieri pereżempju ninsieħ fuq il-mejda tal-kamra tal-ikel. U dak kont dejjem nerġa' nsibu lura fil-kamra tas-sodda. U li tgħid ma dam mhux jaqraw għall-label jismu tatu ħil. Dal-marelli krim. U najt nerġa' nħorġu barra u nitfaw pereżempju fil-kurutur. U di terġa' ssibu u titfaw dak. Sakemm eventwalment, għalul isma' dak il-krim tiegħek imma. Għattilhom iva, għalul il-xinu majt eżattament, għattilhom għax għamil tatu. Mbagħad għattilhom eventwalment. U kif ħadu? Għasħaqhom dom taħbija. Le ħadu għad għaxebi kbira kienu, ma mbagħad indunaw meta raw il-kobor tat-tatu, indunaw li kienet reaction daqsxejn kwita taż-żejjed għall-erba' tikek li għamilt. Jiena the coast is clear, għaliex mbagħad messaġġ l-ommi biex narek kux qed tisma' u mhijiex tisma' so nista' nitkellem. Tajjeb, dal-video tal-lab social media, kompli. Naħbuh, le, imma jien l-ommi tant kemm jien open magħha li ma tantx naqbel affarijiet, imma dik klimma kbira, imma kbira, għaxi ja drum roll, ġeġi waħda tajba. Għax qatt ma tilha. Ommi di ħemma najdi. If anything, titaf tejn il-persuna, alright? Għax xi vera fashionista u dal-affarijiet u kummedi, però kultant ma tażilx il-ħwejjeġ tajbini. Ah, u bis-serjetà. I know, le! U jien bħala tifla ħana metti li ġili gdibt l-ommi u najdi la ħemma qiegħda tajba. Vera ta' tkunx. U ma tkunx. Marra li taħdem fil-moda, tħallija toħroġ fil-pubbliku ma tidirx fashionable tajt. Imma sem miskina, nkun naf kemm għamlet effetti, eżempju, għax tkun ilha tajli, mort għand dak nipprova l-libsa taħdaf kemm meħel u mbagħad ħanajdla dakinhar on the day of the event. Inti tajti jomok tilbes ikrah. Le, inti kettajt. Ommi ġili tażel affarijiet illi... Alright. They're not here. Għadir ranġa, ommok ġili tilbes ikra. Xaħjan l-aħal ijen. Xien neħel. Daħjera għatu jien ħal, ina ħseb. Jien neħel. Kompli għaf, komplu għaf, ġidu għar. Le, ġveri, le, zo, maġ, ġveri, inti kettajt. Su Rossi ġili tilbes ikra. Għanda sense of fashion kultant naqra l-lamb. Mbuxekket! Mbuxekket! Kultant tażel l-affarijiet ngħid ma doffidi ommi basta tal-moda u hekk ngħid ma. Imma tgħidilha li bsa tsabih. Imma kif daqshekk qed tgħid, sorry ta'. Tmur tara baby għall-ewwel darba jien il-baby żembi vera jbeżżawni. U tgħidilhom, you know, tgħidilhom kemm tbeżżan il-baby, don't do it. Jiena xejn ma ngħid, so? X'jilbistillu, so? 5FM.